Kieku kellek titraduċi ktieb, kont titraduċih kelma b'kelma, jew iżżomm is-sens ġenerali tas-sentenzi. Din il-problema spiss jiltaqgħu magħha l-kittieba u l-pubblikaturi, tant li fuq xi kotba insibu l-kelma traduzzjoni, filwaqt li fuq oħrajn insibu l-kelma adattament. Ħanaraw xi preferu l-mistiedna tagħna. Jiena nħoss li fil-verità aħna dejjem għandna nittraduċu għaliex it-traduzzjoni hija il-fatt li tibqa' fidil lejn l-oriġinal. Sewwa, u b'xi mod trid tagħmel ġieħ lit-test oriġinali. Meta tadatta fil-verità tista' tieħu ftit iktar irridni f'idejk. U allura tista' anka tibdel jien naf ċertu affarijiet għaliex biex tadattom għall-kultura li inti qed tittraduċi fiha. Adattament it-tiklok għal ftit iżjed ngħidulu anke localization, jiġifieri jekk inti qed titraduċi storja li fiha affarijiet li l-udjenza Maltija ma tkunx taf, waħda mill-mistoqsijiet dejjem hija x'nagħmel inżomm id-deskrizzjoni fidila tal-ekwali kif qiegħda fl-oriġinal avolja għal qari Malti ma tfisser xejn, jew nadatta b'mod li l-udjenza Malti ħadd tifhimha iżjed. Ħafna drabi nitraduċi mill-Franċiż u mill-Ingliż u ġieli anke mit-Taljan. F'moħħi dejjem inżomm. L-ewwel nett, dan ma ktibtux jien, mela bl-ebda mod ma rrid nieħu ġieħ jien fejn mhux suppost sewwa. Sewwa traduzzjoni vera qed nagħmilha jien, imma jibqa' l-fatt li ma rridx nipprova nuri kemm naf jiena, kemm jien kittiba tajba jiena, u allura ħa nipprova jew insebbaħ jew inbiddel b'tali mod li t-test fl-oriġinal laqas biss nibqa' narfu. Jiġri b'xi mod dejjem ħanibqa' fidila lejn l-oriġinal. Imma mbagħad ikun hemm mumenti fejn, pereżempju dawn l-iktar fil-każijiet ta' tfal, sewwa x'jiena nittraduċi l-iktar għat-tfal. Fejn fl-oriġinal għandek ir-rima u fil-Malti diffiċli nżomm ir-rima għaliex għax jekk jiena ħanuża l-istess żewġ nomi u dawn in-nomi ma jirrimawx, x'ħan nagħmel? Mela hawnhekk fejn jidħol issa l-każ ta' adattament. Jew ħanibdel in-nomi imma nkun qed nibdel is-sens biex inżomm ir-rima. Jew inkella ninsa r-rima biex nibqa' fidila lejn l-oriġinal u nżomm l-istess nomi nagħtu mod sewwa u l-istess sens. Jiena fix-xogħol tiegħi iżjed naħdem fuq adattamenti milli traduzzjonijiet. Għaliex għax appuntu tingħata l-libertà lit-traduttur li fehem ċertu affarijiet jiġu adattati għal forsi kif ħajinterpretawhom, kif ħajifhmuhom għar-Rejja Maltin. Jiġifieri jekk tħares lej ħafna kotba għat-tfal li qed jiġu ppubblikati hawn Malta li huma traduzzjonijiet, adattamenti minn lingwa oħra għal Malti, issib li huma adattamenti anke fuq l-oxra tara adattat għal Malti minn. Ħafna nies jgħidu li isma' dan mhux adattament ta' din xorta hija traduzzjoni. Imma naħseb għandna mentalità bħala poplu li jekk ngħidu li qed nittraduċu biss, in-nies jaħsbu li qed nittraduċi kelma b'kelma. Mingħajr ma nżomm b'xi mod il-Malti mexxej. U din ħaġa żgur li qatt ma ħanagħmilha. Jiġifieri nittraduċi kelma b'kelma żgur li qatt fejn jidħol adattament f'dawn l-affarijiet li qed ngħidu bħal rima, jien naf alliterazzjoni pereżempju. Xi kultant ikollok alliterazzjoni sabiħa jew ritmu sabiħ, melodija sabiħa fl-oriġinal li bil-Malti mbagħad meta niġi biex nittraduċi nitlifha. Imma dik hi traduzzjoni tagħtik biċċa u tieħu biċċa oħra minn x'imkien ieħor, tirbaħ xi ħaġa minn x'imkien ieħor. Mela jekk jien f'paġna tlift rima, jekk tlift alliterazzjoni, jekk tlift b'xi mod il-poetiċità, nipprova nżomm f'moħħi li nirbaħha x'imkien ieħor. Traduzzjonijiet, adattamenti sejħulhom rridu jarrikkixxu ħafna l-lingwa Maltija. Dejjem minta għaliex għax inti mu qed naqas xejn mill-kapaċitajiet u l-ħiliet tal-awturi Maltin ovvjament, anzi bil-kontra, imma inti jekk il-qarrejja qed jaqraw biss dak li qed jiktbu qarrejja minn pajjiż wieħed f'Kastana Malta,
bla ma trid għandek ċertu mentalità, ċertu esperjenzi ta' ħajja, ta' gżira li jiġu riflessi fil-letteratura. Meta taqrom fil-lingwa tagħna qed tarrikkixxi l-lingwa għax inti qed tara sa fejn anke kapaċi twassal. Pereżempju jekk inti ċertu ġeneru ta' għall-argument science fiction, pereżempju qed nitfa' ġeneru ma tantx issib oriġinali bil-Malti, il-fatt li hemm traduzzjonijiet jew adattamenti għal Malti qed turi kemm il-Malti huwa kapaċi jirrakkonta kull tip ta' storja anke daw. Fil-passat, uġi li għaddin nisma' ħalluma forsi llum inqas, ħafna nies kienu jgħidu bil-Malti ma tistax titraduċi għaliex il-Malti m'għandux kliem, ħdej l-Ingliż pereżempju. Jien nixtieq ngħid il dawn nies li għadhom jaħsbu hekk li mhuwiex minnu. Sfortunatament in-nuqqas qiegħda fih li jaħseb li fil-Malti ma nistawx nitraduċu għax ma nix klim biżejjed u mhux fil-lingwa nnifisha. U xida ta' dan hija ħafna kodba li qed jiġu tradotti li meta tiftaħhom u taqrom b'Malti tant mexxej li taħseb li huma miktubin bil-Malti. Ix-xahar ta' frar ifakkarna f'bosta qwielu festi. Fosthom it-tfakkira ta' San Valentinu l-innamrati, speċjalment innamrati friski, tgħidx kemm ikunu ħerqan arja. Arhom fil-ġimgħa ta' qabel din il-festa, kollhom ġiri u xiri, bookings ta' ristoranti u medija bitħejjija ta' sorpriżi u saħansitra xi proponiment. U maċ-ċikkolatini u l-kartolini xi kultant issib min tiġih il-muża u jżewwaq kliemu bi ftit poeżija. Fil-Ilsienna wkoll għandna bosta poeżiji ta' mħabba, minn uħud tradizzjonali sa oħrajn moderni u kontemporanji. Il-poeżija kontemporanja toffrilna uħud mill-aktar poeżiji ta' mħabba, kemm realistiċi kif ukoll romantiċi, u tagħtina t-tama li minkejja attenzjonijiet li nisimgħu dwarhom fl-aħbarijiet li mħabba għadha s-saltan. U kif? Fost il-poeżiji l-aktar popolari tal-imħabba, ma nistawx ma nsemmux l-imħabba bħal murtal tal-poeta Adrian Grima. Isimgħuha. L-imħabba bħal murtal. Meta tisplodi, tifqa' s-sema b'kuluri jgħajtu. U mbagħad tħallihom jaqgħu bil-mod fil-qlub. L-imħabba bħal murtal. Jekk trażnu żejjed, tkun qed tilab bin-nar. L-imħabba kaxxa infernali, mimlija kuluri, jixelu l-xulxin. Biss, bħalma bosta minna jafu, mhux kull relazzjoni ta' mħabba hija wartu żgħar. U wara xi esperjenza kera, hemm min jingħalaq għalih waħdu, jagħtiha x-xorb, jew bħal naħla imur ifittex wart ieħor. U mbagħad hemm min jinfex saħansitra f'aktar poeżija, bħal din ta' Rodrik Malija. Kien hemm min darba qalli li l-imħabba bħal murtal li meta jfaqqa fl-ajru taqa' xi ta' stilel żgħar. U veru kos, kultant hekk ngħid l-imħabba bħal murtal li jagħmel ħafna storbju u jifgak bid-duħħan. U wara l-frattarija jispiċċa u tmur id-dar. Imma f'da żmien ta' awguri sbieħ ta' bews u ta' tannieq, ta' min nagħlqu b'poeżija b'ton aktar romantiku? Isimgħu il-poeżija Ħabbejtni tal-poetessa Elizabeth Gregg, kittiba Maltija li minkejja li tgħix lil hinn minn xtutna, xorta tikteb u tippubblika bil-Ilsienna. Rajtni mara pajsaġġ. U ħabbejtni bil-wita, il-widien, il-ħofor u l-oljiet, il-beraħ u l-eluq li ġor ġismi. Ħabbejtni mewġa kalma imqalba u ntlaqt fl-abjad gris ta' sħab li jgħaddi minn fuqi. Rajtni mara fix-xuftejn ħomor li nħallim ċabsa fuq ħaddejn ibni kull filgħodu qabel l-iskola. U għedli li jien il-kulur aħmar tiegħek. U jien għedlek li jint il-kuluri kollha li jleħħu f'għajnejja. Għal-poeżija ta' mħabba m'hemmx għalfejn nistennew jum San Valentin. Imma min irid xi poeżija għal din l-okkażjoni speċjali, għandu bosta minn jażel bil-Ilsienna.
Kulħadd jaf li aħna l-Maltin inħobbu żaqna u x'inhi ikla tajba mingħajr id-deżerta. Fir-rokna li jmiss se nħarsu lejn kliem marbut mal-ħelu u kif dan ir-reġistru jvarja minn dialett għal ieħor. Il-lingwistika Maltija hija l-qalba ħafna, apparti minn hekk jaffaxxinawni dialetti u l-aċċenti u għalli kienet xi ħaġa naturali li nirriċerka dan il-qasam. Bl-għajnuna tat-tutur tiegħi Dr. Michael Spanjol għażilna l-qasam lessikali tal-ħelu u bl-għajnuna tal-professur Albert Borch ġie magħruf li fl-1995 is-Sinjorina Ġozett Rapa mill-Gżira Wċija kienet ukoll sħarġet dan it-tip ta' qasam. Minħabba li l-studju tiegħi kien kontinwazzjoni għal dak li għamlet is-Sinjorina Ġozett Rapa, kien kruċjali ħafna li l-lista ta' termini li użat Rapa kemm issa jkun u fejn kien possibbli użajt l-istess lista ta' termini għar-riċerka tiegħi. Sabiex tinkiseb l-informazzjoni, ġie użat il-metodu tal-viżiv jew kif magħruf aħjar bħala in-naming question. Ġew intervistati 90 persuna li l-età tagħhom kienet varja bejn 18 u l-25 sena u t-tieni grupp kienu dawk minn 60 sena l fuq. Uħud mir-rispondenti użaw termini komposti bħal ngħidu aħna sponge cake, għat-terminu bambolina, aġina frolla, għat-terminu brioche u ħelu ċangatura, għat-terminu karamelli. Kienu bosta dawk ukoll li jużaw termini missufa mill-lingwa barranija bħal pereżempju cookie, cupcake u Turkish delight. Iktar minn 20 sena ilu, Rapa kienet diġà innotat li l-anzjani kienu qed jisselfu kliem mill-lingwa Ingliża, kwart minnhom minflok irrispondew bit-terminu pasta tal-krema użaw it-terminu bl-Ingliż, eclair. Uħud mir-rispondenti minflok użaw varjanti partikolari, iktar preferew li jiddeskrivu dak li qed iraw qudiemhom, bħal pereżempju ħelu tas-souvenirs għat-terminu perlini, biskuttini tal-ostja taħt u kulur għat-terminu granita. Fost il-varjanti li semmew ir-rispondenti żwieten kien hemm ġelat tal-imbut għat-terminu cornet, krostantina jew torta msalba għat-terminu torta tal-ġamm, sok ta' ċokkolata għat-terminu Christmas log u karamelli tal-ħabbeżis għat-terminu karamelli tal-ħarrub. Fatt interessanti hu li dawn it-termini nstabu fid-dizzjonar ta' Kurina kif ukoll lanqas f'dak ta' Seraċina Nglott. Dawk Kawċin semmew varjanti bħal ngħidu aħna pasta tal-borra għat-terminu bambolina, fettul għat-terminu biskuttell, mortadella ta' ċokkolata għat-terminu Christmas log, makkarell għat-terminu ġelat tal-kornet, baqta jew ptir għat-terminu krema u torta ċangjuta għat-terminu torta tal-ġamm. Fir-riċerka tiegħi ġie stabbilit li 59 varjant kienu komuni bejn iż-żejtuni u l-awċi. 454 kienu ġodda għaż-żejtun biss, filwaqt li 200 oħra kienu ġodda għal-għawdeġ biss. Smajt bil-gidmejmun u l-gadajdu, b'sarajju, il-wajju, jew il-ħajbu. Ġieli smajt bil-ġganti u l-ġolfijiet u bisħaħar jew b'tassetta. Ma d-daqqatajn jaf taħsibhom bnedmin minħabba surithom. Imma fil-verità, dawn kollha jappartienu għad-dinja tal-fantażija. Fil-folklor jew fil-tradizzjoni orali Malti hemm diversi monstri taħlita ta' annimal u bniedem. Fost dawn insibu il-waħx li kienu jemnu li huwa xi tip ta' lupu tad-deżert u allura speċi ta' isu werewolf jissemma il-gidmejmun. Il-gidmejmun kien taħlita ta' xadina u qattus u allura bniedem ikraħ jgħidulek isek mhux gidmejmun. Sarangu kienu jgħidu li huwa bniedem li jisraq it-tfal u da jitfaħħom ġol l-iskora u jitlaq bihom u jieħodhom x'imkien ieħor, hawn min kien jgħidlu wkoll tal-iskora. Ħafna nies jissemmew kienu jibżgħu mill-babaw bħala tfal. L-iktar deskrizzjoni komuni imma hemm ħafna deskrizzjonijiet tal-babaw. Huwa ta' del ta' bniedem li jibes kabbozza sewda.
Kien hemm il-gadawdu. Il-gadawdu kien forma ta' skeletru li jgħix f'taħt l-art u joħroġ mill-bir u l-istess bħal ħafna monstri oħrajn jiġi u jaħtaf it-tfal. Kienu jużaw daw il-tip ta' monstri biex ibeżżaw it-tfal iktar. Kienu jemmnu wkoll fil-waħx il-baqar. Il-waħx il-baqar kellu forma ta' nofsu bniedem u f'nofsu barri jew gendus. Dak kien joħroġ f'nofs il-lejl jagħmel ħafna ħsejjes imbeżża waħħax il-kulħadd għalhekk il-waħx il-baqar. Il-wajju kienu jgħidu li huwa bniedem wiċċ ikraħ u wiċċ forma ta' qamar u kultant jgħidu li l-wajju huwa personifikazzjoni tal-qamar istess u kien l-istess kienu jbeżżaw it-tfal bih. U l-aħħar u mhux l-inqas nsemmi s-sirena li kulħadd jaf li hija nofs bniedma u nofs ħuta. U skont it-tradizzjoni Maltija din kienet titkanta u hekk issir tħobba ma tix tmissa laqqax għax inkella ssir tal-ġebla u jispiċċa kollox. Dwar il-ġganti kienu jisemmu ħafna affarijiet. Fost affarijiet oħra kienu jemmnu li t-tempji neoliġiċi peress li fihom il-ġebel kbir kienu bnowh il-ġganti. Għalhekk waħda mill-postijiet ngħidulu ġgantija. U f'Għawdex kienu jemmnu li kien hemm mara semmuha Samsuna jew Sansuna li tant kienet b'saħħitha dik kienet iġġor il-ġebel fuq spallejha minn post tal-ieħor u s-saħħa li kienet tuħu mill-ful li kienet tiekol. Fit-tradizzjoni rurali is-sħaħar kienu l-iktar nies li kienu jibżgħu minnhom in-nies tal-irħula. Ħafna drabi kienu jgħidulhom tas-setta. Daw kienu sħaħar li kapaċi nies jidhru bħal nies normali, jindilku b'xi likwidu partikolari, jintaqgħu f'xi ħar jew xi dar mudla ma' x'imkien u biex jaslu hemmhekk kienu itiru. U ġieli jaraw in-nies xi papoċċa mal-art u kienu jgħidu isma' dik għax waqgħatilha xi waħda minn das-setta meta kienet tittira hawnhekk. L-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu tieħu ħsieb tħeġġeġ il-qari fost nies ta' kull età, inkluż trabi u tfal ta' taħt 3 snin. Dan tagħmlu permezz ta' qari animat u attivitajiet interattivi b'xejn għat-tfal, il-ġenituri u l-kustodji tagħhom. Aqra miegħi huwa programm immirat għal tfal taħt 3 snin, ġifieri anke trabi jkollna flimkien mal-ġenituri u l-kuraturi tagħhom fejn waqt dawn is-sessjonijiet jinqara ktieb fejn jiġi animat infatti l-ktieb u jitkantaw taqbiliet skont il-lingwa, għandna sezzjonijiet li huma bil-Malti jew bl-Ingliż. Dawn is-sezzjonijiet isiru darba fil-ġimgħa f'kull lokalità għandek mnej issib sezzjoni jew 2. Il-ġenituri bit-tfal taħt 3 snin jew kuraturi konna nanniet babysitters li jistgħu jattendu bit-tfal magħhom. Is-sessjonijiet huma bla ħlas, hemm rutina, hemm skeda li tittella fuq il-paġna tal-Facebook tagħna, il-ġenituri jaslu minn qabel fejn ħajattendu. Waqt din is-sezzjoni tal-aqra miegħi, it-tfal jinġabru bil-qiegħda imdawrin mal-animatriċi tal-qari. L-ewwel ma titkanta kanzunetta ta' merħba biex it-tfal jindunaw li ħatibda s-sezzjoni. U għandek rutina, it-tfal ikunu jafu x'inhu ġej. Mela titkanta dil kanzunetta ta' merħba, jinqara ktieb b'mod interattiv biex iżommu l-attenzjoni tat-tfal. Mill-istampi tal-ktieb wara li jinqara insibu taqbiliet li jaqblu mal-istampi mat-tema tal-ktieb biex inkomplu iktar it-tfal niftħulhom il-ktieb. U mbagħad wara nkantawlhom taqbiliet dwar il-kuluri u ngħidu il-kuluri. Ikonna ħafna riżorsi fejn it-tfal jarawh il-kuluru jiġi f'kuntest. Ngħidu n-numri wkoll, speċjalment irridu nesponu tfal għan-numri bil-Malti wkoll
għax insibuha diffiċli l-ġenituri donnu biex jgħidulhom bil-Malti in-numri, u nkantaw ukoll taqbiliet dwar in-numri, nkantaw il-kanzunetta tal-alfabet u jibdew jisimgħu l-alfabet Malti wkoll. U mbagħad wara nispiċċaw xi kanzunetti jew taqbiliet favoriti tal-ġenituri. Biex huma jmorru d-dar il-ġenituri ikomplu jkantaw li semgħu waqt is-sessjoni u fl-aħħar inkantaw nagħlqu b'kanzunetta ta' saħħa u ċaw. Din l-attività li hija kollha multisensorjali hija mod ta' tagħlim għat-tfal iż-żgħar u fejn qed tagħti kuntest għax jien hekk qed ngħidlu t-tifel pereżempju rrid nagħllem il-kulur isfar u qed ngħidu dan isfar. Imma x'inhu isfar? Qed nagħti kuntest, nagħtu każ għandna velijiet sofor li inti ikkuluriti li titfa' fuq ras it-tifel u qed jara tfal f'din id-dinja ikkulurita. Dejjem qed tagħti kuntest. Fl-ewwel 3 snin ta' tfal isir ħafna żvilupp. Infatti ngħidu li l-ewwel 1000 jum huwa l-iktar importanti fl-iżvilupp tal-bniedem. Għaldaqstant il-lingwa hija l-iktar li tiżviluppa hija fl-ewwel 3 snin tal-ħajja ta' tfal. U importanti li tfal nesponuhom għal vokabularju ġdid, vokabularju minn ġol kodba, għax il-kodba għandhom vokabularju li ma nużawx kuljum, għandek it-taqbiliet ħafna vokabularju ġdid, iktar ma tarbija jew it-tfal ikollhom vokabularju, aħna ngħidu xkola ta' vokabularju, iktar jiggarantixxi suċċess akademiku iktar il-qudiem. Ilsienna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.